Madwar 70 ħaddiem fih dan l-Awtorità tal-Artijiet se igawdu minn ftehim kollettiv ġdid. Ftehim li ġie ffirmat il-ġimgħa filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għal uliedna. Fil-fatt dawk fi grad ta' managers jew professjonisti fih dan l-Awtorità se jkunu qed igawdu minn żieda finanzjarja dan fil-waqt li se jgawdu minn arretrati datati mill-2019 u li ammontaw għal total ta' 335,000 euro. X'kemm ifisser li jekk ikollna nħarsu lejn dan l-investiment fuq bażi ta' 6 snin, l-investiment kumulattiv fis-salarji ta' dawn il-ħaddiema tal-Awtorità tal-Artijiet bejn dawk fi grad ta' professjonisti u dawk fi grad manageriali se tkun qabżet il-1,300,000 euro. B'hekk b'dan l-iffirmar il-ħaddiema kollha tal-Awtorità tal-Artijiet li ammontaw għal madwar 230 persuna huma koperti minn ftehim kollettiv. Bħalissa għaddej ukoll rekrutaġġ għal clerical officers, office assistants, draftspersons, senior officers kif ukoll mill-aspett legali. Dan huwa gvern li ma jqafx jaħdem sakemm jara li kull ħaddiem ikun ħal kumpens li ħaqqu. Il-Ministru Xkembri temm ifakkar kif fil-budget tas-sena d-dieħla introduċa bosta miżuri bħat tnaqqis fit-taxxa l-part-timers, taxxa fuq l-overtime ta' 15% fuq l-ewwel 10,000 euro u 150 euro fis-sena fin-work benefit għal 40,000 ħaddiem li jaħdmu f'ħinijiet mhux tas-soltu. Intant il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet is-Sur Robert Noel Vella qal kif l-Awtorità tqis il-ħaddiema tagħha bħala sinsla tas-servizz li toffri. B'hekk dan il-ftehim kollettiv qed tiġi rikonoxxuta l-bżullija u jiġu premjati l-isforzi u l-ħidma effiċjenti. Għalli b'dan l-istess ftehim qed tingħata individwalment ukoll l-importanza mistħoqqa lil dawn il-ħaddiema li jagħmlu xogħol tansiwi fejn tidħol l-amministrazzjoni tal-art u l-proprjetajiet tal-gvern. Ħanipprova nikkompeti bil-kondizzjonijiet tax-xogħol. U kondizzjonijiet tax-xogħol ifisser iktar flessibilità, iktar family friendly measures għal kulħadd, all right? U iktar metodi kif dak li jkun iħossu komdu li jaħdem hawn ġew.